Nista' nipproponi lkom imħatra tal-ġen. Nagħmlu mħatra li ma waħda rnexxela toħroġ pregnant bil-baby ta' ngħid. Maġinaw il-baby ta' ngħid żaqkom. We'd be super famous, huh? Hello. Hi. Biku minnek naqgħod l-attent għal dik. Qed hawn biex nafżak. Brenda, be careful, eh? Nista' ngħinek. Tal-mix ħajtek. Jew magħna jew kontra tagħna.